Dawk il-Maltin u l-Għawdxin li bħalissa jinsabu msefrin u se jiġu lura Malta wara l-Erbgħa li ġej jistgħu jippreżentaw test negattiv tal-COVID-19 għal perjodu transitorju. Ħabbar dan il-Prim Ministru Robert Abela f'intervista fuq One Radio il-Ħadd filgħodu meta tkellem dwar id-deċiżjoni li ħall-Gvern din il-ġimgħa biex f'Malta jidħlu biss persuni mlaqma kompletament u b'ċertifikat tal-vaċċin rikonoxxut. Rajna illi kien hemm sfida ġdida, il-kuraġġ kien illi naġixxu mill-ewwel. U hekk għamilna. Kien hemm deċiżjoni iebsa x'kellha tittieħed, imma fimna li biex nipproteġu il-settur tal-impjiegi f'pajjiżna u biex nipproteġu l-bqija tal-ekonomija tal-pajjiż kien meħtieġ intervent diffiċli imma wieħed kliniku. U hekk għamilna. Robert Abela qal ukoll li test negattiv kontra l-COVID-19 meta wieħed jiġi Malta se jibqa' jkun aċċettat għal tfal taħt 12 sena u persuni li minħabba raġunijiet mediċi ma jistgħux jieħdu il-vaċċin. Il-Prim Ministru żied jgħid li Malta dejjem kienet iżjed restrittiva mill-kumplament tal-Unjoni Ewropea u b'dan kollu il-Gvern Malti kompla jagħti importanza liċ-ċertifikat tal-vaċċin. Jekk verament irridu nagħtu impetus jiġifieri iktar saħħa liċ-ċertifikat ta' vaċċinazzjoni fejn jitkellem dwar it-tilqima. It-tieni irridu nkomplu waslu dal-messaġġ b'saħħtu illi t-tilqima l-vaċċinazzjoni hija il-vaċċin huwa s-soluzzjoni għall-pandemija. U jekk verament aħna rridu nipproteġu l-bqija tal-ekonomija ta' pajjiżna, d-deċiżjoni kienet waħda iva diffiċli imma kienet waħda neċessarja. B'ton skiet il-Prim Ministru appella lil kull min jista' u għadu ma ħax il-vaċċin biex jersa l quddiem u jitlaqqam. U għalhekk nagħmel dan l-appell biex kulħadd jieħdu l-vaċċin għaliex sakemm ma jkollniex dawk l-20% li jiġu mlaqmin ukoll, allura ir-realtà hija illi se nkomplu ntawlu il-perjodu sakemm il-pajjiż ikun jista' jirritorna għal normalità u hija realtà illi dan ma ngħidux biss f'kuntest lokali, hija realtà li l-pandemija tintemm il-probabilità li tintemm meta id-dinja kollha tkun ivvaċċinata. Ma naqas li f'dawn iż-żminijiet il-Prim Ministru jwassal messaġġ ta' kawtela. X'importanti li nmexxu bil-għaqal u bil-kawtela f'dan il-mument tant importanti għal pajjiż li qatt ma nuru arroganza. Ġimgħa smajt il-Chris Fern semma frażi vera laqtitni li ma nistgħux inkunu arroganti mal-pandemija. U jien ngħid ma nistgħux inkunu arroganti f'kull settur tal-ħajja. L-umiltà hija dik li tibqa' tiddistingwina.